L-ewwel kolleġjata f'Malta qed tħabbrek biex tesponi l-patrimonju għani li għandha mal-pubbliku b'mużew li se jkun qed jiftaħ tieqa fuq l-istorja kulturali u reliġjuża f'Birkirkara. Permezz ta' dan il-mużew se jiġu esebiti wkoll dokumenti li jinsabu fl-arkivju tal-parroċċa bħal bolla oriġinali tal-1630 li biha il-Papa Urbanu VIII waqqaf hawnhekk l-ewwel kolleġjata f'Malta. Il-President tal-Għaqda tal-Ħbieb tat-Tempju Elenjan, Emanuel Sammut, spjega li dan il-mużew se jesebixxi l-istorja tal-Knisja billi se jkun hemm affarijiet li ma' żmien ma baqgħux jintużaw jew inbidlu bħall-istatwi ta' 12 l-Apostlu. Hawn ukoll l-istatwi li oriġinarjament kienu fuq iċ-ċinta tal-Knisja ta' Santa Elena li nbidlu fis-sena madwar is-sena 2000 bejn 1999 u s-sena 2000 u saru replika tagħhom għaliex l-istess kienu deterjorati bit-temp bil-sara li kellhom u kienu jista' jkunu ta' ħsara għan-nies u għall-binja nnifisha. Is-Sur Sammut spjega li dan il-mużew li se jkun biswit il-Bażilika u se jiffoka fuq 4 temi għal qalb il-Karkariżi li huma l-Knisja, l-Istatwa Santa Elena, il-binja tal-Knisja u l-qampina l-kbira. Emanuel Sammut irringrazzja lill-Gvern u lill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu tal-investiment ta' 30,000 euro li għamlet fil-mużew biex dan jitlesta fl-inqas ħin possibbli. Huwa spjega li din l-għajnuna kienet kruċjali għaliex permezz tagħha qed isir arranġament fid-dawl ta' dan il-mużew kif ukoll se tkun qed tiġi impoġġija sistema speċjali biex tinbidel l-arja ġewwa l-mużew. L-għajnuna li tawna l-MTA riċentement kienet f'waqta ħafna għalli speċjalment bil-pandemija konna waqajna lura u komplejna nipposponu u bis-saħħa ta' din l-għajnuna nisperaw li nisperaw niftħu fil-viċin qarib.